9 xhur wara li ġiet sospiża l-Gvern ħabbar skema ġdida flok dik li kien hemm qabel biex tħajjer barranin isiru residenti f'Malta billi jixtru l-proprjetà. Din l-iskema ġiet ikkritikata minn bosta estate agents u oħrajn midħla mas-suq tal-proprjetà għaliex hija għolja wisq għal barranin biex tħajjarhom jinvestu f'pajjiżna. F'The Times il-konsulent tal-proprjetà Frank Salt kritika li l-Gvern li bir-riforma li ddaħħal qed jilgħab serjament ma' wieħed mill-muturi ewlenin li jdawwar l-ekonomija. Huwa qal li s-sistema l-antika kien jeħtieġilha xi tibdil, madankollu dak imħabbar mill-Gvern stess ma jagħmel sens. Reviżjoni ma jfissirx li teqret ix-xogħol tajjeb li jkun sar qabel minn nies li jagħmlu minn kollox biex jiġbdu lejn Malta eluf ta' turisti ħalli jinvestu fi proprjetà. Huwa jikkritika n-nuqqas ta' pjanar li fl-istess ħin li f'Malta kienet jiġi permess żvilupp li jattira lil barranin, l-istess barranin issa l-Gvern qed jagħmilhu lilhom diffiċli biex jixtru proprjetà f'Malta. Kemm minħabba żmien li damet sospiża u anke għan-nuqqas ta' rispett li ntwera lejn il-klijenti barranin, Frank Salt qal li r-riforma li ddaħlet fis-seħħ hija l-agħar riforma li qatt setgħet tidħol. Dan għaliex b'din ir-riforma pajjiżna spiċċa ġie relegat fil-qiegħnet tal-klassifika tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li jattiraw lihom residenti barranin biex jixtru l-proprjetà. Salt item l-artiklu tiegħu hekk. Is-suq tal-proprjetà huwa l-mutur tal-ekonomija li nilagħbu bih huwa perikolus u riskjuż. Dan huwa dak li għandna bħalissa temm jgħid Frank Salt.